Il-Gvern qed ikompli jagħti spinta kemm lil min se jixtri bini għall-ewwel darba kif ukoll lil dawk il-familji li għandhom pagi baxxi u jixtiequ jgħixu f'xi appartament. F'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu l-Ministru tal-Politika Soċjali u l-Familja Mary Louise Colejro Preka ħabbret id-dettalji taż-żewġ skemi. L-ewwel skema titratta l-bejgħ ta' appartamenti, meżonezz u garaxxijiet. Il-Ministru qalet li hemm 43 appartament, 3 meżonezz u 40 garaxx għall-bejgħ. Permezz ta' din l-iskema l-Gvern se jkun qed jagħti sussidju ta' 35% fuq il-bejgħ li jfisser 10% iktar minn dak li kien jingħata taħt Gvern preċedenti. Dan ifisser li appartament li jiswa 100,000 euro se jiġi jiswa 65,000 euro. Il-Ministru tiddiskrivi din l-iskema bħala impenn kbir għal dawk li se jixtru propjeta għall-ewwel darba. L-ewwel skema tal-beħ, ġifieri qed nindirizzaw għal darbora il-first time buyers, ġifieri din 50 xhur hija t-tieni darba li l-Gvern qed jindirizza l-bżonnijiet tal-first time buyers u wkoll qed ħarisna lejn kriterji ġodda propju biex għandna nassiguraw li jkun hemm anke first time buyers ta' ċertu kategorija ta' income li din l-iskema tkun aċċessibbli għalihom. It-tieni skema mħabbra mill-Gvern hija dik Sirsi Darek, fejn fiha se jsir bejgħ ta' djar u meżonezz tal-Gvern. Bekk persuni li jkunu qed jikru xi appartament tal-Gvern ikollhom il-possibilità li jixtru l-post b'sussidju ta' 50%. Illi min irid jixtri l-appartament tiegħu se nagħtu sussidju veru tajjeb ta' 50% u bekk id-nies ikunu jistgħu jaffordjaw li jsiru sidien ta' djar tagħhom. Bidl-oħra li saret f'din l-iskema hi li m'hemmx għalfejn tkun ilek tgħix fir-residenza minn tal-inqas 7 snin. Għaldaqstant dawk li jgħixu f'housing soċjali jistgħu japplikaw għal din l-iskema kif ukoll dawk li għandhom assi tinqas minn 40,000 euro. L-ispejjeż amministrattivi għal min japplika saru 20 euro b'kuntrast għal 40 euro taħt Gvern Nazzjonalista. Fid-dawl ta' dan il-Gvern qed ikompli juri r-rieda tiegħu biex jgħin lill-familji jiksbu propjetà kif ukoll iżomm mal-wedit elettorali tiegħu imħabbra fil-manifest elettorali.